14 ta' Jannar, Beatu Pietru Donders, saċerdot redentorista, għex bejn l-1805 u l-1887. Pietru twieled f'Tolmberg fil-Barbante ta' fuq l-Olanda, iben nis-siġ tas-Suf. Kien ordnat saċerdot ta' 32 sena. 5 snin wara, fl-1842, telaq lejn il-Guyana Olandiża jew Suriman biex jaħdem fost l-ifqar fost il-lebrużi. Meta fl-1875 il-Vigarjat Apostoliku tal-Guyana Olandiża l-Amerika t'isfel kien afdat fidejn ir-Redentoristi, Dun Pietro Donders talab li jingħaqad magħhom. Fis-27 ta' Ġunju tal-1867 għamel il-voti perpetwi u rritorna fost il-lebrużi maħbubin tiegħu li magħhom kien ħadem għatih sal-1856. Kien jieħu ħsieb anke l-Indjos u s-Suwed u l-ewwel ktieb ta' ħajtu sejjaħlu Apostlu ġdid tas-Suwed u tal-Lebrużi. Ħadem ħafna wkoll favur is-Suwed li kienu fil-jasar, kif ukoll fost dawk Slavaċ, jiġifieri dawk li nġibu mill-Afrika bħala l-sira imma li rnexxilhom jaħarbu lis-sidien tagħhom u kienu qegħdin jgħixu ħajja mimlija superstizzjonijiet, bla morali u mogħtijin għall-idolatrija u l-appostolat tiegħu fost dawn ħalla ħafna frott. Dan għamlu bla naturalment abbanduna lil bojot. Infatti, bejn l-1842 u l-1856 Pietru Donders ħadem ukoll fil-kapitali Paramaribo u fl-1883 sal-1885 f'Korjonje fuq ix-xatt fejn iddedika ħajtu fuq kollox fost il-lebrużi ta' Batavja li kienu emarġinati u iżolati. Kellu wkoll iġarrab dieqa minħabba xi lebrużi ingrati li minħabba fihom kellu jħallihom għal xi żmien imma kien rikompensat bil-festa kbira li jagħmlulu oħrajn meta rritorna fi-17 ta' Novembru tal-1885. Ħajtu kienet minsuġa bit-talb u l-penitenza. Kien iqum spiss bil-lejl biex jagħmel sija talb arkubtejh quddiem it-tabernaklu. Kien jorqod fuq twavel tal-injam u kien juża d-dixxiplina mill-inqas darba kuljum. Wara kważi 45 sena jgħix taħt xemx tropikali tal-Guyana Olandiża, Pietru Donders miet fl-età ta' 81 sena fil-kolonja tal-Lebrużi f'Batavja nhar l-14 ta' Jannar tal-1887. Matul ħajtu kien diġà jgawdi l-fama ta' qaddis minħabba l-karità kbira tiegħu u fl-1900 infetħet il-kawża tal-beatifikazzjoni tiegħu li waslet fit-tmiema fl-24 ta' Mejju tal-1982 mill-Papa Qaddis Giovanni Paolo II. Nistgħu ngħidu li Pietru Donders kien tellif. Il-ħajja tiegħu kollha kienet telfa. Kien iben ta' familja fqira ta' nissieġa li kienu jgħixu f'dar b'kamra waħda għall-familja kollha. Kellu jitlaq mill-iskola fl-età ta' 12 sena għax il-ġenituri tiegħu kellhom bżonn il-flus. Kien tifel devot li rid isir qassis, imma kollox kien kontra tiegħu. Faqar, saħħa delikata u biex ngħidu kollox ma kienx intelligenti lanqas. Bħala nissieġ ma kienx ta' suċċess kbir, kien jitlob waqt li jinseġ u dan ma tantx kien sewa għal kwalità tad-drab. Minħabba raġunijiet ta' saħħa ġie miċħud mis-servizz militari li kien ta' vantaġġ għalih. Daħal fis-seminarju mhux bħala student klerikali, iżda bħala impjegat domestiku, iżda kien jistudja kemm jiflaħ fil-għaxija. Ta' 29 sena kien eventwalment ammess fis-seminarju biex jistudja għas-saċerdozju.
Fl-aħħar sena ta' studju tiegħu, il-vigarju apostoliku imsejjaħ bħala il-Gujana Olandiża żar is-seminarju u ried li s-saċerdoti żgħażagħ imorru hemm. Pietru kien l-unika wieħed li joffra li jmur. Bil-paċenzja kollha u ipprova jgħallem lil dawn in-nies il-veritajiet bażiċi tal-fidi, iżda kien milquh b'indifferenza, mibeda u ostilità. Imma hu baqa' jippredika l-Vanġelu. Bħala kappillan tal-kolonja tal-Lebrużi f'Batavja, fejn ebda qassis ma dam aktar minn 3 snin u fejn wieħed kien ġie maqtul, l-400 Reblus kienu mingħajr tabib jew infermiera jew xi tip ta' sanità. Ftit kien hemm li seta' jagħmel għalihom, ipprovdilhom sodot u difen il-mejtin li saq fosthom. Ipprovdilhom l-ikel, iżda l-awtoritajiet irrabjaw fuq dan għax skont huma l-estensjoni ta' ħajjithom kienet iżjed ta' spiża pubblika. Fis-sena 1866 grupp ta' patrijiet redentoristi niżlet Surjaman biex tgħin lill-4 saċerdoti tad-djoċesi li kien hemm ġiġa. Mal-wasla tagħhom 2 mill-4 qassisin iddeċidew li jirritornaw lejn l-Olanda. It-2 l-oħra saru redentoristi. Pietru Donders kien wieħed minnhom. Bħala redentorist, Pietru mar jippredika lill-Indjani nattivi li fost affarijiet oħra kienu jipprattikaw il-poligamija u jaduraw l-ispirti. Iżda l-Indjani kienu aktar interessati fil-likers milli fil-liturġija. Ippredika hemmhekk għal 18 il-sena bi ftit suċċess u qal hekk oġob lill-Alla li joffri lill-Indjani li sa issa ġew ittraskurati il-possibilità li jkunu jafuh u jħobbuh. Iżda sfortunatament l-aspettattivi qatt ma seħħew. Minkejja nuqqas ta' progress fl-isforzi apostoliċi kollha tiegħu, Pietru qatt ma telef il-fiduċja f'Alla u lanqas fil-vokazzjoni tiegħu. Imma ammetta madankollu li l-missjoni tiegħu ma kinitx kif kellha tkun u żied malajr. Iżda Alla jista' kollox. Marija, il-ken tal-midinbin hija wkoll ommhom. Mill-jum li fih Kristu miet, l-erwieħ iridu jinxtraw bid-demm. Mhux li kien nista' nissakrifika ħajti stess u bekk inwassal lin-nies kollha biex isiru jafu u jħobbu lil Alla kif jixraqlu, imma ħad tkun magħmula r-rieda ta' Alla f'kollox. Fl-aħħar, Pietru Donders tassew għamel sagrifiċċju mill-ħajja tiegħu stess. Wara li ħadem Surjaman għal 40 sena u wara li leħaq l-età ta' 74 sena, is-superjuri tiegħu ordnawlu jistrieħ. Huwa prova iżda mingħajr suċċess. Sa dak iż-żmien huwa stess kien sar Lebruż u għalhekk għażel li jirritorna lejn il-kolonja tal-Lebrużi fejn miet u kien midfun fl-1887. Kif diġà intqal, il-Beatu Pietru Donders kien tellif għalmenu f'għajnejn id-dinja. Imma Ġesu ma qalinniex f'aktar minn okkażjoni waħda jekk xi ħadd irid jiġi warajja għandu jiġħad lilu nnifsu, jerva' salibu u jimxi warajja għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi u tal-Evanġelu jisalva. Mark 8 versi minn 34 sa 35. Pietru Donders kien kuntent li tilef ħajtu għal Kristu. U inti? Id-dinja u s-soċjetà iriduk tagħmel u tkun suċċess. Is-suċċess li jrid minnek Alla huwa differenti. Alla jridek tħobb u tibqa' tħobb akkost ta' kollox. U tipprova u tibqa' tipprova tobbot id-dnub akkost ta' kollox. Dan tal-aħħar tagħmlu billi taħrab id-dnub bimħabba lejh li ma jixtieqekx taqaf id-dnub għaliex dan jidħol bejnietkom u jifritkom. Jekk jirnexxilekx u jekk tkunx suċċess f'dawn, għal Alla mhux importanti.
Sa mewtek jista' jkun li f'għajnej dawk li jiġġudikawk inti se tibqa' tidher falliment. Imma għal Alla li jħares lejn l-isforzi moħbija tiegħek biex inti teleb id-dnub, biex tkun xhud vera tiegħu bil-kliem u bl-għemil u biex tħobb u taqdi l-oħrajn. Int tista' tkun li jkun ħaqqek is-suċċess u l-premju tal-ġusti fil-ġenna. Talba. O Alla li tfejjaq, intu rejt is-sbuħija tal-ħnina tiegħek lejn l-lebrużi permezz tal-Beatu Pietru Donders is-saċerdot tiegħek. Permezz tal-eżempju u t-talb tiegħu, jalla nservu b'ħidma mimlija mħabba lil dawk li huma l-aktar fil-bżonn. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.